Il-Gvern ma jridx jgħid kemm nefaq mit-taxxi tal-poplu f'riklami matul il-ġimgħa tal-Malta Eurovision Song Contest, illi kien organizzat ftit tal-jiem ilu. Dan kif tul il-jum ta' tlieta fil-Parlament, il-Gvern ma tax id-dettalji dwar kemm kien hemm riklami fuq il-PBS waqt il-Malta Eurovision u anke dwar kemm sewa l-festival. Dan ħareġ minn tweġiba parlamentari li tal-Ministru Bonnici, responsabbli mill-kultura, għal-mistoqsija tad-Deputat Nazzjonalista Bernice Bonello. Il-Ministru Bonnici qal li ma kienx se jagħti l-informazzjoni mitluba għaliex skontu din kienet informazzjoni kummerċjalment sensittiva minkejja illi fl-ebda mument ma kien mistoqsi kemm sewa kull reklam b'mod individwali iżda kemm kien hemm riklami governattivi b'mod komplessiv u kemm sewew bħala total. Il-festival ta' din is-sena kien mimli riklami tal-Gvern u ta' awtoritajiet tal-Gvern li ħafna minnhom kienu forma ta' propaganda. Kien hemm ukoll diversi riklami dwar il-budget.